Il-pis tal-kontijiet tad-dawl u l-ilma qed jibqa' jafas fuq il-familji u n-negozji. Ċifri parlamentari juru kif bejn Jannar u April il-kumpanija Arms batet aktar minn 5,400 notifika uffiċjali lil familji u stabilimenti li ma felħux iħallsu l-kontijiet, medja ta' 45 notifika kuljum. F'din l-ittra l-Arms tajt li qed tistenna l-ħlas tal-kont fi żmien 10 ijiem. Mill-5,400 familja u negozju li rċevew din in-notifika, aktar minn 3,300 baqgħu m'għamlux il-pagament. B'hekk irċevew it-tieni notifika li tkun dik finali u titlob ħlas f'temp ta' 7 ijiem. Jekk il-kont ma jitħallasx, l-Enemalta u l-Korporazzjoni għas-Servizzi tal-Ilma jaqtaw il-provvista tad-dawl u l-ilma. It-tweġiba parlamentari fuq mistoqsija tad-deputat Laburista Gino Kawki turi li bejn Jannar u April ta' din is-sena kien hemm 166 sospensjoni tal-elettriku u 10 tal-ilma fuq kontijiet tad-djar u fuq kontijiet kummerċjali kien hemm 125 tuħ tal-elettriku u 2 tal-ilma. Jiġifieri fl-ewwel 4 xhur ta' din is-sena kien hemm medja ta' aktar minn 2 sospensjonijiet kuljum tas-servizz tad-dawl u l-ilma fuq kontijiet domestiċi u kummerċjali.